Fil-Ħamrun ingħatat l-aħħar tislima l-eks Prim Ministru ta' Malta Carmenu Mifsud Bonnici. Funerali sar fil-Knisja tal-Immakulata Kunċizzjoni u li kien immexxi mill-Arċisqof Charles Scicluna. Waqt l-omelija n-neputi tiegħu Monsinjur Joseph Gallia-Kurmi iddeskriva lil Zjuh bħala persuna li għamel ħafna ġid u li dejjem għen lil dawk fil-bżonn, fil-kwiet u fiskiet. Miegħu aħna tallimna bl-esperjenza xi tfisser l-imħabba u l-għoża fil-familja anke meta kultant l-idejat ikunu differenti. Miegħu tallimna ngħixu il-misteri tal-ħajja dejjem b'dik l-imħabba li taqadna. Preżenti għal-funeral raba ħbib tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, l-eks Prim Ministru Laurence Gonzi, il-Prim Ministru Robert Abela, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia u diversi personalitajiet distinti oħra. Fil-jum tal-funeral il-bnadar fuq bini pubbliku ittajru mezzasta b'rispett lejn Carmenu Mifsud Bonnici u fuq xewqa tiegħu stess Mifsud Bonnici ma natax funeral statali. Għalkemm qabel iċ-ċelebrazzjoni funebri it-tebut tiegħu għadda minn quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn ingħata tislima. Carmenu Mifsud Bonnici ħalla din id-dinja fis-sigħat bikrin tas-Sibt filgħodu fl-età ta' 89 sena. L-eks mexxej Laburista kien it-tielet Prim Ministru fl-istorja ta' pajjiżna wara li Malta sar stat indipendenti u serva bħala Prim Ministru bejn l-1984 u l-1987 u baqa' attiv sa snin riċenti mhux biss fil-qorti iżda wkoll bil-ħidma tiegħu kontra dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u l-attiviżmu qawwi biex jinżamm ħaj l-ispirtu tas-soċjaliżmu veru.